Għall-ewwel darba l-Orkestra Maltija taż-żgħażagħ ħadet sehem fil-Festival Internazzjonali Orkestre Ġovanili. L-avveniment jittella kull sena ġewwa Firenze fl-Italja. L-ewwel kunċert tal-edizzjoni ta' din is-sena ittella nhar it-tlieta u fih ħadu sehem orkestri ta' żgħażagħ minn 13 il-pajjiż minn madwar id-dinja. It-tieni kunċert sar l-għada l-erbgħa fiċ-ċentru ta' Firenze fi Pjazza della Signoria. L-Orkestra ta' żgħażagħ ta' Malta fih dan l-Orkestra Filarmonika ta' Malta u taħt il-bakketta tas-Sur Mast Michael Laws kienet l-akbar waħda b'total ta' 54 żagħżugħ u żagħżugħa. Apparti il-mużika magħrufa internazzjonalment bħal siltiet ta' Mozart u Rossini, indaqqew ukoll siltiet ta' kompożituri Maltin. Aħna naraw bħala dmir tagħna, mhux dmir biss, anzi l-pjaċir tagħna wkoll li nippreżentaw kompożituri Maltin kemm affermati u kemm kompożituri żgħażagħ bħalma qed nagħmluha f'dan il-każ ukoll. Il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Vanessa Manġon, qalet li din l-inizjattiva saret bilan li żgħażagħ ikomplu jkabbru l-professjonalità u r-repertorju tagħhom. U l-fatt li qegħdin idoqqu wkoll ma' membri mill-Malta Filarmonika Orkestra hija xi ħaġa sabiħa għax qegħdin jesponu t-talent tagħhom, jimirħu iktar, jiżviluppaw aħjar. Fl-ewwel kunċert indaqqet is-silta Elegy ta' Stephen Joseph Psajla u fit-tieni kunċert ġiet interpretata s-silta Żbuħija ta' Joseph Sammut, kompożitur u l-fundatur tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta.